Mijiet ta' pazjenti li it-tlieta filgħodu kellhom appuntament fl-isptar Mater Dei intlaqtu mill-Azzjonijiet Industrijali li ordnat l-Assoċjazzjoni Medika Maltija. L-azzjonijiet bdew fit-8 ta' filgħodu u komplew sejrin sal-4 ta' war nofsinhar fid-Dipartiment tal-outpatients fl-isptarijiet Mater Dei, Caring Grek u l-Isptar Ġenerali Tgħawdex. Il-maġġoranza tal-pazjenti li marru għall-appuntament u ma nqdewx ingħataw appuntament għal jum ieħor. L-azzjonijiet laqtu wkoll għad ta' ċentri tas-saħħa. L-azzjonijiet issejħu mill-MAM wara nuqqas ta' qbid dwar it-tmexxija tal-Isptar Ġenerali Tgħawdex, l-Isptar Salluqa u l-Isptar Caring Grek minn Stewart Healthcare. L-azzjonijiet industrijali mit-TOBBA kienu ta' detriment kbir għal mijiet ta' pazjenti waqt li mijiet għażlu li jibqgħu id-dar, mijiet oħrajn inqalgħu minn darhom għal xejn. Fosthom dawk li kellhom appuntament fid-Dipartiment tal-outpatients li fil-maġġoranza tagħhom kienu anzjani. Ma' News esprimew id-dieqa tagħhom li kellu jkun il-pazjent li jbati il-konsegwenzi. Għaxin dal-għodu ċampit, għat li jgħja, għat li forsi għadik. Missa għat li tiġi, xo raġel bil-kanser, għaxi għandi kanser bordjeri, għasa għalunu mid-dar, għalfi għalunu mid-dar mela. Jina ġejta għaxin. Kelli appuntament għaw, ta' neurosurgery, u ġejta għaxin. Serrabi naqru għat lawna minn tasnima kanni mara fil-wiċe bil-demenzja u għek, menx tamilu. Għalija l-għol wieħed ma għandek mistawa, għat ċempinna u għaltinna kollox normal. Estaġetu għat l-ħestanaraw. Nishtiq ikun hemm rekonċiljazzjoni bejnietum biex il-pazjenti ma jbatuxu. Dik li nista' nagħti kommentu. Għax il-pazjent qed ibati. Il-kap eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei, Sur Ivan Falzon, spjega li kien hemm ftit anqas minn 2000 appuntament skedati matul il-jum ta' tlieta. Dalgħodu l-Isptar Mater Dei ġurnata tal-lum kellna mal-1700 appuntament li kienu skedati fl-outpatients fil-maġġor parti assoluta fil-maġġoranza tal-każi il-pazjenti iddeċidew li ma jiġux huma. Minkejja dan, is-Sur Falzon spjega li kien hemm aktar minn 400 pazjent li fin-nofsinhar ta' filgħodu atteddew xorta għall-appuntament. Kenna mal-400-500 pazjent li attendew xorta, kien hemm clinics li kienu eżentati mid-direttiva tal-Assoċjazzjoni tat-TOBBA Maltin bħall-onkoloġi u kliniċi tal-maternità. Kien hemm każijiet fejn il-każi kienu urġenti u dan il-pazjenti ġew l-appuntamenti ġew onorati mill-professjonisti. Fis-stqarrija il-MAM esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għall-azzjonijiet industrijali filwaqt li ringrazzjat lill-pazjenti li qalet li fehmu s-sitwazzjoni. Il-kap eżekuttiv ta' Mater Dei talab skuża lill-pazjenti li ġew affettwati filwaqt li wieħed ħidma kontinwa mill-amministrazzjoni tal-isptar biex l-effetti negattivi ta' dawn l-azzjonijiet industrijali ikunu minimi. Ovvjament dan huwa inkonvenjent tal-pazjenti, minn hawnhekk nitlob skuża dak il-pazjenti, imma nista' nassigura li t-tim kollu professjonisti, it-tim tal-customer care li qed jagħmel xogħol tajjeb ħafna. U t-tim tal-outpatients qegħdin jagħmlu minn kollox biex dan l-inkonvenjent kemm jista' jkun jiġi minna biżżat.